Il-Gvern ippubblika regolamenti ġodda li jindirizzaw in-nuqqas ta' gwidi fil-pajjiż. Ir-regolamenti ġew pubblikati fl-aħħar jiem ta' Lulju mid-Deputat Prim Ministru Ministru għall-Affarijiet Barranin u Turiżmu Ian Borg. L-aġġornament fir-regoli jsegwi studju li sab li kważi nofs il-gwidi liċenzjati f'Malta għandhom aktar minn 55 sena u li 29% minnhom għandhom aktar minn 65 sena. 6% tal-gwidi biss għandhom bejn il-25 u l-34 sena. Ma tifhem news il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu Carlo Micallef spjega li regoli l-ġodda jagħmlu aktar faċli lill-istudenti li jkunu qed jistudjaw għall-gwida biex jiksbu liċenzja provviżorja ħalli bejn April u Ottubru jibdew jaħdmu fil-parti li diġà studjaw. Studenti li qegħdin jagħmlu l-kors fl-ITS wara l-ewwel sena ikunu jistgħu jagħtu servizz tagħhom f'siti storiċi u anke ir-Rabat u l-Imdina. Wara t-tieni sena, meta jkunu għamlu temmu b'suċċess it-tieni sena, jkunu jistgħu jagħtu s-servizz tagħhom bħala training guides madwar Malta u għawdex kollu. Is-Sur Micallef innota li l-aġġornamenti saru wkoll għax it-turist kulturali qed jiżdied. Fejn qabel kienu kun hemm talbi kbar fix-xhur tas-sajf, qegħdin naraw li t-turiżmu qed jikber iżjed fix-xhur tax-xitwa u tikonna turisti li interessom ħafna l-interpretazzjoni tal-istorja tagħna tas-siti li jżuru u l-istejjer li ngħadu dwar l-istorja tagħna u dak kollu li nistgħu nofru. Ita l-istess fehma l-President tal-Malta Union of Tourist Guides, Anne-Marie De Barro. Kun hemm ċerti perjodi fil-spring u fl-autumn fejn konna dawn il-gruppi kulturali, jkollhom full days. U hemm ħafna private tours. Rridu li iktar nies jitlu f'din il-professjoni, rridu nżommu l-kwalità, di kienet ħaġa importanti. F'Malta għawdex hawn 555 gwida liċenzjata.